Wara l-fatti ġodda li ħarġu miċ-chats bejn Rosjen Cutajar u Jorgen Fenech, il-Prim Ministru għadu lanqas biss tkellem mad-deputat tiegħu. Dan ikkonfermah huwa stess barra Kastilja meta affaċċjat mill-ġurnalisti tat-Times. Għandek il-kontenut tal-messaġġi fih innifsu. Fil-waqt li mod dirett għadni ma tkellimx ma' Rosjen Cutajar, iżda l-messaġġ tal-Prim Ministru mhux neċessarju li jiġi komunikat fl-aqgħa wiċċ dak il-messaġġ wasal, nemmen illi wasal. U fil-waqt li stqar li ħatmu akbar mill-partit, Robert Abela baqa' jgħid li Rosjen Cutajar diġà refet prezz politiku għall-azzjonijiet tagħha. Will you be asking her, you speak a lot about the responsibility of these people, but do you still feel comfortable with her as part of your team, and will you be asking her to step aside as backbencher? Sentejn ilu fuq maġġorment l-istess allegazzjonijiet jew fatti li kien hemm f'dawk il-messaġġi mhumiex identikament preċiżi l-fatti li kien iddeċieda dwarhom Dr. George Chisler, imma ħafna mill-fatti huma dawk. Dakinhar kienet ittieħdet id-deċiżjoni illi Rosjen Cutajar tirriżenja minn segretarja parlamentari. Ġifieri rriżenjat mill-eżekuttiv dakinhar refet il-prezz politiku. Robert Abela insista fuq il-fatti li dawn iċ-chats seħħew fl-2019 u allura qal li hu dak iż-żmien ma kienx Prim Ministru għalkemm ma qalx li kien diġà deputat u anke konsulent ta' Joseph Muscat f'Kastilja. Apparti minn hekk Abela baqa' jattakka l-fatti li ħarġu dawn iċ-chats. Banalisti politiċi jgħidu li l-Prim Ministru m'għandux triq oħra għajr illi jiddefendi lil Cutajar għaliex anke hu f'dak il-perjodu kien qed jiffanga b'aktar minn paga waħda fosthom il-kuntratt ta' eluf illi kellu mal-awtorità tal-ippjanar.